Sandro Kraus u Nigel Vella huma l-aħħar żewġ persuni prominenti f'Kastilja illi riżenjaw mill-pożizzjoni għolja tagħhom fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Robert Abela. Żewġ riżenji oħra għal Abela, żewġ riżenji mill-qalba ta' Kastilja u persuni prominenti sew fil-magna tal-propaganda politika. Meta staqsejna lill-Ministru Giulia Farrugia dwar il-fatt li aktar nies qed jirriżenjaw mill-uffiċċju tal-Prim Ministru, Farrugia deret skomda twieġeb. Naħseb diġà saret dikjarazzjoni pubblika dwar dan u l-mistoqsija trid issir lilhom. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima min-naħa tiegħu saħaq li kulħadd għandu dritt jagħmel bidla fil-karriera. Kulħadd ikollu l-għażliet tiegħu tal-karriera professjonali tiegħu. Intant meta rġajna provajna nsaqsu lil Giulia Farrugia sabiex tagħtina spjegazzjoni għalfejn aktar nies qed jażlu li ma jaħdmux ma' Robert Abela, hija insistiet li nġibula ir-risposta sħiħa. Tajjeb illi din it-tweġiba iġiba fl-inter tagħha u timxi skont l-etika fil-ġurnaliżmu. Ara ir-raġunijiet personali li taw dawk iż-żewġ individwi. Sakemm l-individwi mhux qed jgħidu mod ieħor tkun minnaħa tiegħi nispekula u ma nixtieqx li nagħmel. Aktar mistoqsijiet? Sandro Kraus li saftit ilu kien responsabbli mill-customer care tal-uffiċċju tal-Prim Ministru huwa l-istess persuna li Melvin Thoma indika bħala l-uffiċjal li rranġalu biex jiltaqa' mal-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keith Kembri u li taħ il-ġob mal-Gvern. L-istess persuna li skont il-middleman fl-assassinu ta' Daphne Caruana Galizia ħal famuż ritratt ta' Thoma ma' Keith Kembri fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja. Taħ-ġurament Kraus qal li nesa li jagħmel dan kollu. Nigel Vella 15 snin avvanza minn kap tal-komunikazzjoni tal-Partit Laburista għal viċi kap tal-komunikazzjoni f'Kastilja u sentejn ilu tpoġġa gvernatur fuq l-Awtorità għall-Innovazzjoni Diġitali Maltija, l-awtorità li tirregola l-qasam tal-blockchain f'pajjiżna. Fl-waqt li Nigel Vella jidher li għandu postu les diġà fil-Malta Enterprise, Sandro Kraus se jkun qed jieħu ftit ta' żmien għal mistrieħ. Iżżu mifhum li anke hu se jingħata ġob ieħor mal-Gvern.